waslu l-kaxxi mimlija bil-kutri, pilloli skirati f'kartun, ikel f'ħasna li servi biss ġimgħa, ilma kiesa flok termos missun. Fuq ir-Ramel tissielet battalja, fuq is-silġ tal jimxu ħafin, fejn l-irjus jitlew balalja ħarqu, fejn il-qlub bid-dmuħ jgħixu imreżin. Meta r-Ramel jitħallat mas-Silġ, ikun hemm ruzzumana mitluqa tistana mill-armi, ikun hemm min jitbekka l-pajjiżu, ikun hemm il-feriti bin-mija, ikun hemm iħna sikta jistaqsu krib stunat min arrima. Jekk il-qalbna tħoss sħanet l-imħabba, jekk ħarsibna jivvojta bl-qmiem, jekk fil-mera maħniex se nintelħu li wiċċ ieħor jħares fis-sliem, jekk fil-balan mhux jinfdu lil-qalbna, jekk in-nar mhux se jaħraq l-idejn, jekk qatt għerja ma nkunu fil-kesħa, mhux se nifhmu id-bagħtija fl-għajnejn. Meta r-Ramel jitħallat mas-Silġ, ikun hemm ruzzumana mitluqa tistana mill-armi, ikun hemm min jitbekka l-pajjiżu, ikun hemm il-feriti bin-mija, ikun hemm iħna sikta jistaqsu krib stunat min Sinjuri, ir-rebbieħa tal-Għanja tal-Poplu 2017, Jessica Magro. Proset, Jessica. Grazie ħafna, thank you. Peress li inti r-rebbieħa tal-2017, naħseb taf li llum trid tirritorna wieħed mit-trofej li jerbaħt is-sena li għaddiet. Ekku sfortunatament, iva. Ora, ġibtu miegħek ġifieri. Iva, kontra qalbi ma ġibtu. Tajjeb, dak l-importanti li ġibtu miegħek. Jessica, inti l-ewwel darba li tlajt fuq dan il-palk kien fl-2016, x'hekk ma kellek taqxej ta' rwol differenti. Iva, kont qed nieħu sehem bħala backing vocalist mal-kanzunetta mill-isni u dik is-sena kienet ġiet fit-tielet post. U qatt immaġinajtx kien ħajjiġri sena biss wara. L-qasqatina kienet l-ewwel darba li għaddejt għall-finali s-sena l-oħra u qatt ma bsart li nasal li nirpu li wasalt sal-finali kienet ukoll xi ħaġa kbira u ta' dan nixtieq nirringrazzja lill-kompożitriċi Pamela Bezzina u l-awtur Paul Ellur li ikkomponew din id-diskantant tal-qalbi u vera sabiħa. Nirringrazzjahom minha. Isma, Jessica, inti żgur ġibtu trofej miegħek għax tgħidu li minn backstage li ma jistgħux isibuha. Ħażin. Tista' tiġi naqgħa ħaturin il-mu please. Aw ġejja, ħanġibha. Sinjuri rebbieħa tal-Għanja tal-Poplu 2017, Jessica